Nhar it-tnejn fil-għaxija fis-6:30 fejn għandi d-diskors tar-replika tal-budget ħankun qiegħed nagħti allura mhux biss nikxef il-ngan tal-gvern imma d-direzzjoni l qudiem li l-poplu Malti għandu bżonn permezz tal-Partit Nazzjonalista. Sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt li kienet jiġi intervistat fil-programm NetLife fejn spjega wkoll kemm istaħareġ ċar illi il-Ministru Clyde Caruana jaf li l-poplu jaqbel mal-Partit Nazzjonalista li l-kola ma għandix tiġi intaxxata. Xi ħaġa li qed toħroġ dejjem aktar evidenti. Evidenti illi f'dawn l-aħħar sena u nofs sentejn dwar din il-materja bnejna koalizzjoni madwarna fejn għandek l-imsieħba soċjali kollha qegħdin jaqblu magħna li l-kola m'għandix tiġi intaxxata li l-gvern li Robert Abela m'għandux jibqa' jisraq lin-nies billi jieħu taxxa fuq iż-żieda għall-għoli tal-ħajja. Dak li qegħdin ngħidu huwa morali u dak li qed jagħmel il-gvern huwa immorali. Bernard Grech sostna li huwa immorali li l-gvern jibqa' jieħu l-flus minn fuq il-kola u fakkar li anke hawn il-unions jaqblu mal-Partit Nazzjonalista. Din l-intervista l-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna wkoll li l-budget li preżenta Clyde Caruana ma jsolvix il-problemi li qed jaffaċċja l-poplu. Bernard Grech saħaq li l-gvern qed jisraq il-flus tal-poplu billi jagħmel propaganda politika fuq il-PPS għaliex iħoss li għandu s-saħħa jagħmel li jrid. Dan il-gvern barra li qed juża flus il-poplu qiegħed jikser il-liġi meta qiegħed jagħmel dawn l-ispots politiċi partiġani dwar il-budget fuq ix-xandir nazzjonali. U allura għal darb'oħra kellna immorru fil-qrati tagħna biex nieħdu azzjoni u din l-azzjoni ħadniha għaliex fl-aħħar mill-aħħar il-liġi mhix qed hemmhekk biex tinkiteb biss, qed hemm biex tiġi wkoll imħarsa u attwata u l-qorti provizorjament ordnat biex ma jibqgħux jixxandru dawn l-ispots. X'għamlu? Baqgħu jixxandru dawn l-ispots iġifieri sfidaw saħansitra l-ordni tal-qorti. Bernard Grech aċċena wkoll l-fatt li anke l-imsieħba soċjali qed jgħidu li dan hu budget li ma jgħinx lil faxex vulnerabbli tas-soċjetà u li huwa budget li jagħti għajnuna insinifikanti lil dawk li huma vera fil-bżonn. Jittradixxi propju l-bżonnijiet tal-iktar nies illi huma vulnerabbli, tal-iktar nies illi jbagħtu f'dan il-pajjiż. U dan ifisser li dal-gvern li llum kulħadd jaf li telef ir-ruħ soċjali tiegħu minkejja li jipprova jbigh li dan huwa budget li qed jindirizza dawn l-issues, dan il-budget mhux qed jindirizza l-issues illi għandhom in-nies. Waqt din l-intervista fuq Net Television Bernard Grech fakkar kif il-gvern inqabad jikdeb dwar il-ħlas tal-bolla. Jikdiblek dwarha talli jgħidlek illi mhux veru illi ser jagħmlu dan. Hekk hi l-miżura li l-aħħar dal-gvern b'dan il-budget hija li inti qabel tieħu l-pensjoni se jkollok tħallas 12 xahar iktar kontribuzzjonijiet soċjali. Fl-aħħar snin il-gvern kien qal li n-nies li l-ħaddiema barranin kellhom iħallsu l-pensjonijiet tal-poplu Malti u Awċi, però minkejja li rajna splużjoni fil-popolazzjoni, il-pis tal-kontribuzzjoni soċjali xorta waqa' fuq il-ħaddiem Malti.